Adrian Delia kien qal li għandu soluzzjoni lesta biex ikun fil-Parlament. Fakkar dan id-deputat nazzjonalista Karol Aquilina li meta mistoqsi mit-Times of Malta ikunx lest iċedi s-siġġu parlamentari tiegħu kien skiet ħafna. Lanqas għandi nikkunsidra għax Delia ripetutament qal fil-kampanja tiegħu li identifika soluzzjoni għal Aquilina. Fil-fatt il-kritiċi ta' Delia fil-Partit Nazzjonalista qed isostnu li l-fatt li għaddew il-festi tal-indipendenza u ma ħabbarx min se jċedilu is-siġġu juru li kien kollu blaf li kliem fil-kampanja għal-kap li kellu soluzzjoni. Ħafna kienu qed jistennew il-mass meeting tal-20 ta' Settembru biex jaraw se jħabbar il-kap. Kienu qed jarawh bħala l-aħħar ċans li maturu il-kap seta' juri li vera kellu xi forma ta' pjan qabel kien elett, kif wara kollox kien wiegħed. Iżda dan ma seħħx. Għalkemm sorsi fil-Partit Nazzjonalista jemmnu li xi soluzzjoni tinstab, sostnew li Delia ma kellux jasal hawn għax li t-tesserati wedhom mod ieħor għalilhom li kien hemm soluzzjoni misjuba. Fost l-iktar dikjarazzjonijiet kategoriċi li għamel kien hemm dik tas-7 ta' Settembru f'Taslima. Nista' nserraħ moħħ it-tesserati illi mhix sa tkun ixu il-kustjoni tas-siġġu. Mistoqsi kien xemm arranġament ma' xi ħadd, Delia kien ċar. Hemm soluzzjoni misjuba għal quddiem kulħadd. Ma nixtieqx niżvela ismijiet, diġà saqsewni diversi drabi jiena l-unika garanzija li nagħti il-konvinzjoni tiegħi hi illi hemm is-soluzzjoni illi misjuba. Iżda is-soluzzjoni qed tifittixa bħalissa u bħala parti mis-soluzzjoni lest li joffri impjiegi fil-Partit Nazzjonalista, karigi jew saħansitra affarijiet oħra li min iċedilu is-siġġu. Pero minkejja dan id-deputati li dar fuqhom sa issa kollha qalulu le. Fid-dawl ta' dan kollu għamel dikjarazzjoni jibsa wkoll Jason Azzopardi li ma' Times of Malta qal li xi ħadd li għadu ġej u rid isir kap kellu qabel xejn jassigura li jkollu siġġu fil-Parlament u mhux issa qed jippretendi li ħadd ieħor jagħmel għalih. Intant il-kwistjoni tas-siġġu ta' Delia komplet toħroġ aktar fid-der dal-għodu waqt il-quddiesa pontifikali f'jum l-Indipendenza. Għall-ewwel darba fl-istorja, il-kap tal-Partit Nazzjonalista spiċċa bil-qiegħda f'nofs il-Knisja wara li Simon Busuttil, l-eks kap tal-partit, għadu jokkupa il-kariga ta' kap tal-Oppożizzjoni. One News insab informat li fl-aħħar sigħat il-Partit Nazzjonalista għamel pressjoni kbira biex Delia ipoġġi fl-ewwel ringiela. Madankollu, f'ċirkostanzi bħal dawn, il-protokoll huwa stabbilit. Saħansitra anke nies fil-Partit Nazzjonalista bdew jagħtu parir lil Delia biex titwaqqaf din il-pressjoni għax tikompli jidher li ma jafx l-affarijiet.